Ix-Shadow Minister għat-Trasport Mark Anthony Samut u x-Shadow Minister għall-Infrastruttura Joe Giglio qalu li l-Gvern qiegħed jipprova jsolvi l-kriżijiet li ħoloqu stess minflok imexxi bi pjan. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliema qalu li l-weda tal-5,000 euro lis-sewwieqa li jċedu l-liċenzja l-5 snin tinsab iġġamjata fit-traffiku għax il-Ministru tal-Finanzi għafasslu l-brejkijiet. Irremarkaw li dini miżura kkupjata minn dak li ressaq il-Partit Nazzjonalista u kellha tidħol fis-seħħ sax-xahar li għadda. Madankollu qalu li l-Ministru tat-Trasport Chris Bonnet mar lura minn dik il-weda għax issa qal li din se tkun biss proġett pilota. Din il-miżura tal-25,000 euro ukoll kienet waħda minn dawk il-miżuri illi ġiet imħabbra b'ħafna pompa u issa qegħdin nifhmu illi din il-miżura anki minn dak li qegħdin naqraw kellha diffikultajiet għaliex costings ma sarux u jidher illi laqqas kien hemm budget għaliha u llum qiegħda titwarrab fil-ġen. Għalli li stess ġara bil-weda tas-servizz tat trasport bil-baħar lejn Għawdex li jaqaf Buġibba li fi kliemu kellu jibda fis-sajf. Irrimarka li l-Ministru saqbajni ħamaluqa u daħal fil-ħajt meta qal li għamel U-turn fuq miżura oħra li kellha tolli minn 30 għal 35 is-snin li jrid ikollha vettura biex titqis antika. Dr. Giglio qal li huwa evidenti li l-awtoritajiet tal-Gvern mhux qed jaħdmu b'sinkronija u mhux jiftehmu u jaħdmu b'koordinazzjoni bir-riżorsi kollha. Għalli il-Ministru ma kienx konxu li l-Pulizija waqfet unit biex jinvestiga l-inċident ta' traffiku meta ħabbar li se jinħoloq unit ġdid. Aħna nemmlu li x-xogħol irid isir bi pjan, nemmlu li fit-trasport hemm bżonn strateġija fit-tul illi primarjament tibda twettaq proġett ta' trasport tal-massa u twessaw it-tejjeb mod drastiku s-servizz ta' trasport pubbliku. Temmew jgħidu li l-Partit Nazzjonalista jemmen fit-tmexxija bi pjan u li biex tissolva problema ta' traffiku irid ikun hemm pjan sieħ li jgħaqqad diversi miżuri flimkien u mhux wieħed li jinbidel.